Min xurilu l-emjomen resqet il-proposti l-gvern biex jiġi milħu f'tejjim settorali ġdid għan nurses u midwives. Sfortunatament il-kontroproposti tal-gvern qatt ma waslu minn dak iżmillaw. Ovvjament il-paċenzja għandha limitu, 8 xhur nistennew u nħabtu l-gbib tal-gvern biex jasu dawn il-kontroproposti ma waslux. Nurses u midwives qegħdin f'sitwazzjoni xejn sabiħa fuq il-post tax-xogħol tagħhom u għalhekk kellna naslu għal dan il-pass.